Impjegat ta' San Vincenz de Paul li jinsab sospis minħabba lajbin ta' pazjent bid-dimensja li nstab mejjed ġimagħtejn wara ippreżenta protest ġudizzjarju fejn akkuża lill-awtoritajiet li injoraw it-twissijiet tiegħu. Il-ħaddiem Robert Belli li huwa carer u wieħed minn diversi impjegati sospiżi wara l-każ ta' Carmelo Fino. Il-ħaddiem iddeskriva l-inkjesta interna li saret bħala superfiċjali ħafna. Fil-protest Robert Belli jgħid li kien il-menta li s-CEO ta' San Vincenz de Paul, Josjen Kutajjar, naqset milli tiġġustifika l-allegat urġenza sospensjoni tiegħu. L-avukat Roberto Montalto qal li Belli ma kellu l-ebda responsabilità għal dak li sfortunatament ġara u li kellu provi li jsostnu din id-dikjarazzjoni. Belli kien ilu jgħid lill-management ta' San Vincenz li Carmelo Fino ma kienx adattat għas-sala fejn kien joqgħod minħabba li sofra bid-dimensja u kellu bżonn kura speċifika. Belli qed jinsisti li dejjem segwa l-prattiċi bażiċi msemmija fl-inkjesta u saħaq li għandu jkun il-management fil-faċilità tal-kura fit-tul ta' San Vincenz biex jiżgura li jkun hemm protokolli speċifiċi għal pazjenti bħal Carmelo Fino. L-avukat Roberto Montalto temm jgħid li l-carer kellu jingħata smigħ kif stipulat mill-liġi quddiem il-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku li mbagħad kellha tagħmel ir-rakkomandazzjoni tagħha lill-Prim Ministru dwar jekk għandux jiġi sospiż jew le.